Mario Gatt, is-sufirin għaritleta kaġun għal mewta Ġermaniż f'inċident f'Taslima, tressa il-orti akkużat l involontarju. Gatt li wieġeb muxħati ħati kien akkużat u koll possess ta' droga kannabis. Fil-orti l-avukat difensur is li Mario Gatt ibati mill-kundizzjoni tal-epilepsija u zid li l-kura għal din il-kundizzjoni zdidet fi ta' din is-sena. L-avokat tal-akkużat sostna koll il-li klienti għaw għatma kienu informat li ma jistax isu minnħabba l-kondizjoni. Wara li evalwat l-opinjoni tal-prosekuzzjoni tal-difiza, il-qorti tat til-ħelsim mill arest li l-għat fuq garanzija personali 20.000 euro, dan fil-għat li d-dikjerat li l-missir għat pala garanti. Barra minn dan il-qorti għalet li għat ma jistaxi su karotzi mux sejt għala minn pajizna u jriti fl flasa tal-polizija kull ta' t tnejn fil orti kompla jinstema l-kas kontra l-ekspettur David Gatt. Gatt li l-lum u avukat et kun akkużat li kien il-moħ għara diversi serqiet fostom l-attentat hold-up li sar fuq ferra tal-HSBC f'Diċembru deċembru tal-2010. Miexida li tal-assistent kummissarju fiħdan il tar-Riżorsi Umani tal-Polizzija Mario Spiteri ħareċi li xut ewlini ta' dan il-kas Mario Portelli twaqqaf mill-li jibqa' jiservi fil-Korp tal-Polizzija. Dan wara li ħames xurilu tobba ċertifikaw il-li madux f'għada lija d-dmirijietu. Għada sant il-Magistrat Tonio Mikallef Trigona talab biex fis-seduta tal-imis ikunu prezentati ċertifikati medici ta' tobba. F'seduti oħra fil-qorti, Portelli kam il-darba xed kontragat fejn għal li u kien il-moħħa serqa ta' miljun euro mill-ferra tal-HSBC fħal-Balzan fl-2007.